Mill-bidu ta' Ottubru tas-sena d-dieħla, il-Gvern se jkun qed jipprovdi s-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. Bekk kull Malti wawċi u nies residenti f'pajjiżna se jgawdu minn din il-miżura li tista' twassal biex ħaddiem li juża trasport pubbliku jifranka wkoll ma' 300 euro fis-sena. Il-Gvern se jkompli jaħdem fuq it-trasport bil-baħar wara anke s-suċċess tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex. Fil-fatt se jitlesta l-bini tal-mollijiet ta' Slima u Bormla u bini mill-ġdid tal-mollijiet u l-promenade mill-ġdid bejn il-Birgu u l-Kalkara u bini mill-ġdid tal-breakwater ta' Buġibba. L-infrastruttura marittima wkoll se tkun parti minn ħidmet il-Gvern sena d-dieħla b'użu ta' kull rokna tal-port il-kbir. Intant għal sena oħra dan il-Gvern se jkompli jinvesti fl-infrastruttura tat-toroq ta' Malta u Għawdex. Apparti li sal-aħħar ta' sena se jkunu tlestew numru ta' proġetti massiċċi fosthom is-Central Link, għas-sena li ġejja se jkomplu xogħlijiet fuq il-mini ta' Ħalkirkop u l-proġett tal-intersection tal-ajruport flimkien mal-bypass tal-Imrieħel. Madwar il-proġetti infrastrutturali msemmija diġà tħawlu aktar bi 32,000 siġra u aktar minn 20,000 arbuxell. L-infrastruttura industrijali wkoll hija fi ħsieb ħidmet il-Gvern kif skattat il-ħidma dwar l-investiment ta' 470 miljun euro biex wiċċ iż-żoni industrijali ta' pajjiżna jinbidlu u jimmodernizzaw. Dan l-investiment enormi se jinħolqu spazji industrijali fil-waqt li jkun hemm investiment fuq medda ta' snin fosthom l-estensjoni tal-Life Sciences Park, il-bini mill-ġdid tal-Cordin Business Incubation Center u għatta faċilitajiet ġodda f'Ħalfar li jinkludu spazju industrijali u infrastruttura ġdida l-intrapriżi kbar, medji u żgħar. Apparti minn hekk l-industrija tal-avjazzjoni se tgawdi mill-proġett ta' tkabbir ta' taxiway fl-ajruport b'investiment ta' 5 miljun euro biex kumpaniji li jsewwu l-ajruplani jkunu jistgħu jilqgħu ajruplani akbar.